It-tfal jistgħu jibdew jitgħallmu aktar dwar in-naħla tal-għasel Maltija permezz ta' karattru konsunetti maħluqa apposta għalihom. Fl-aħħar ġimgħat il-Fondazzjoni għall-Konservazzjoni tan-Naħla Maltija varat il-karattru tan-naħla Katerina flimkien ma' 3 diski u riżorsi oħra. Waqt attività fl-iskola primarja tal-Furjana, il-kantanta Kristabel Xerri interpretat waħda mid-diski u tkellmet mal-istudenti dwar in-naħla Maltija. Mhux bħali kollox isfarek bħal-naħla, għandha il-kannella skur. U qiegħda f'riskju ta' estinzjoni, jiġifieri di tista' tinqered. L-attività għanqlet l-interess ta' tfal f'dan l-insett li qalulna x'jafu dwaru. Għandna bżonna l-environment għax in-naħla Maltija mhix bħal naħla l-oħrajn. Tixbar nektar u ikollha tagħmilna ħafna għasel. Xittina il-frott u l-frott u nikluh. Mingħajra ma nistgħux nikbru frott u ħaxix. Ittigna l-għasel, għax l-għasel u għas-saħħa għalina u healthy. Per eżempju, ta' nkunu mariti ikonna bżonna għasel. Il-problemi hija li ma fadalx ħafna u Malta, ġifri għandna bżonn nħalluhom jgħixu. Is-sena li għaddiet in-naħla Maltija ġiet iddikjarata l-insett nazzjonali minħabba li hija unika u għandha rwol importanti fl-ekosistema tal-pajjiż.